Anzjana ta' 80 sena minn ħalaxa tilfet ħajjita u 2 oħra ndarbu f'inċident li seħ il-ġimgħa fil-għaxija f'Ħalfar. L-inċident seħ meta għal xi raġuni coach li kienet qed tniżżel l-anzjani li kienu se jattendu attività soċjali ta' David Casa f'Villa Blanche tajret 3 anzjani li kienu qed jaqsmu. Sfortunatament waħda minnhom inqabdet taħt il-coach u mill-ewwel issejħet l-assistenza medika. Il-mara sfat maqbuda taħt il-coach u saret ħidma sfiqa mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex tiġi salvata u tinħareġ minn taħt il-coach. Iżda sfortunatament l-anzjana ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Intant il-ġrieħi tal-anzjana ta' 64 sena għadhom pendenti fil-waqt li l-anzjana ta' 63 sena ġiet iċċertifikata li weġġat gravi. Ix-xufir tal-coach li għandu 52 sena minn ħalaxa u li huwa barrani ukoll ittieħed l-isptar minħabba x-xokk li sofra. Huwa ma sofra l-ebda ġrieħi. Għal din l-attività kien hemm preżenti numru kbir ta' anzjani li wħud minnhom ġew mitkellma mill-pulizija bil-għan li tiġi identifikata il-mara involuta fl-inċident. Fuq il-post kien hemm preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-pulizija, ħaddiema tal-emerġenza fosthom it-tabib Michael Spiteri u ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Il-kelliem għall-korp Brendan Pisani tal-ewwel dettalji minn fuq il-post tal-inċident. L-informazzjoni li għandna s'issa huwa li kienu għal-ħabta tal-27 ta' filgħaxija, xi ġejna informati kien hemm bżonn l-assistenza qrib sala fejn kien ħajsir attività soċjali. Minnu fih fuq il-post waslu mill-ewwel timijiet mediċi, Civil Protection u anke min-naħa tal-Pulizija. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Nadin Lija u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.